Is-sena 2017 għandha tkompli tagħmilna kburin. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-messaġġ tiegħu għal bidu ta' sena ġdida li xandar fl-aħħar jum tas-sena. Qed nibdew is-sena 2017 aħjar milli bdejna l-2016 għax pajjiżna huwa aktar b'saħħtu u miexi fid-direzzjoni tajba. Malta hija wieħed mill-aktar pajjiżi stabbli fl-Ewropa, b'ekonomija fost l-aqwa. Bil-Maltin u l-Awċin li huma l-aktar poplu Ewropew pożittiv dwar il-futur tagħhom. Ma naqsitx referenza għal fatt li millum Malta ħadet għall-ewwel darba fl-istorja tagħha tmexxija tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Muscat qal li din hija opportunità biex nuru li d-daqs ta' pajjiż mhuwiex ta' xkil, anzi jista' jkun ta' vantaġġ. Mhux se nkunu pajjiż ikbar, se nibqgħu li żgħar pajjiż Ewropew. Se jibqgħu ċertu realtajiet u problemi li niffaċċjaw ta' kuljum. Se nibqgħu sensittivi għal bżonnijiet tal-familji u tan-negozji Maltin u Awċin. Iżda fil-waqt li nżommu saqajna mal-art u nifhmu li għandna l-limitazzjonijiet tagħna, irridu nqumu għall-okkażjoni u nagħmlu minn din il-Presidenza Ewropea suċċess. Il-Prim Ministru fakkar kif l-2016 ipprovda sfidi għad-dinja kollha fejn il-popli batu messaġġ ċar li mhux se jidraw jaċċettaw dak li jdejjaqhom. Din għandha tittieħed ta' lezzjoni minn kulħadd, inkluż f'pajjiżna. Se nkunu qed naħdmu biex immexxu aġenda umli u onesta fuq livell Ewropew u npoġġu l-qudiem prioritajiet li jagħmlu d-differenza fil-ħajja ta' kuljum fid-djar ta' kull ċittadin Ewropew. Mhux binqas f'darek. Joseph Muscat qal li l-Gvern jifhem li għatanna nies li minkejja tkabbir ekonomiku għadhom iħossuhom qed jaqgħu lura. Iżda wieħed li l-Gvern se jkompli indirizza dawn ir-realtajiet bil-fatti kif għamel f'dawn l-aħħar 3 snin. Filwaqt li wissa illi jekk ma noqogħdux attenti u ma nkunux bil-għaqal fl-għażliet li nagħmlu nistgħu nitilfu kollox. Il-Prim Ministru wiegħed illi l-Gvern huwa determinat illi jagħmel inqas żbalji. Waqt li mmexxu l-qudiem il-Presidenza li tagħmel pajjiż sħiħ gburi b'dak li nistgħu nagħmlu, il-prijorità tiegħi u tal-Gvern Malti se tibqa' li nkomplu nagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja tiegħek u tal-familja tiegħek. Se ssibu lili u l-isħabi magħkom u qrib tagħkom aktar minn qatt qabel.